Fl-aħħar tliet xhur tas-sena li għaddiet, Malta kellha l-ikbar rata ta' tkabbir fl-impjiegi fost il-pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea. Ikkonfermat dan il-Eurostat li uriet kif Malta kellha tkabbir ta' 1.9% meta mqabbel ir-raba' kwart mal-kwart ta' qabel. Iżda r-riżultat jispikkal aktar meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Hawn Malta kellha rata ta' tkabbir ta' 5.1% ukoll l-ikbar fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, il-medja Ewropea ta' tkabbir kienet ta' 1% u dik fiż-żona euro ta' 1.1%. Fil-perjodi ta' qabel Malta dejjem kellha tkabbir iktar mill-medja Ewropea, 2.4% bejn Jannar u Marzu, 3.9% bejn Marzu u Ġunju u 3.3% bejn Lulju u Settembru. Dawn ir-riżultati jpoddu lil Malta bħala l-aqwa fl-Ewropa f'dak li joħol inta l-impjiegi s-sena li għaddiet, xi ħaġa li tpoġġina ma' dawk b'inqas rata ta' qatt.